tant kien pożittiv li jrid jgħix Jake. Imma naħseb jien ħalla impatt qawwi fost il-poplu Malti Wawċi. Konna nafu li Jake jafuh ħafna nies, però li maħbub daqshekk qatt ma dditilna minn moħħna. Dan kien is-sentiment ukoll pożittiv li għaddew il-ġenituri taż-żagħżugħ Jake Vella li mit nhar il-ġimgħa li għadda wara li tilef il-battalja ma' marda qalila u rari li ħakmitu għal dawn l-aħħar 10 snin. Avolja kellu biss 15-il sena l-enerġija pożittiva li jittrasmetta Jake fost il-poplu Malti. Żgur li mhux se tintnesa malaj kif esprimew magħna Josie u Marushka Vella. Jake Vella li nħakem mill-marda rari Rowhead sa mill-età ta' 5 snin se jingħata l-aħħar tislima nhar is-Sibt li ġej 7 ta' Settembru fl-10:30 ta' filgħodu fil-Knisja Parrokjali ta' Birżebbuġa. Deskritt bħala eroj u ta' ispirazzjoni għal eluf pajjiżna, inkluż mill-ogħla awtoritajiet fil-pajjiż, Jake wera sens kbir ta' determinazzjoni u reżiljenza minkejja l-età tenera tiegħu u minkejja il-marda li ħolqitlu sfidi kbar. Waqt intervista esklusiva ma' News, u Mr. Jake għalunna li l-ebda familja ma tkun tixtieq titfen lill-ibnu jew lill-bintu u għalhekk ħaddu d-deċiżjoni li lil Jake iżommuh qribhom fid-dar. Qatt ma niżilni għalli Jake irid jindifen u nixtiequ li nagħmlu l-cremation. Inħallu ftit ġranet wara l-funeral u nistgħu nitilgħu bih biex nagħmlu dil-biċċa xogħol biex ikun magħna d-dar. Dik kienet il-ftehim tiegħi u ta' Josie li namlu dil-biċċa xogħol. Ful-medja soċjali, Mr. Jake kien diġà indika kif Jake dalwaqt kien se jirritorna d-dar fejn diġà għandu post riservat għalih vetrina apposta flimkien mal-onuri u t-tifkiriet kollha li kiseb tul il-ħajja qasira tiegħu b'mod partikolari fl-isport. Il-ġenituri ta' Jake komplew jgħidulna kif huma jinsabu ferħana mhux għax bil-ommiet imma għax issa uħeles minn kull mart u tbatija u waqt li xorta iħossu li Jake qiegħed magħhom konvinti li jinsab ferħan. Għal daqstant iqisu li l-funeral ta' Jake għandu jkun ċelebrazzjoni tal-ħajja tiegħu. Forsi qed tarawni b'xi naqgħod bis-sim għax ħalla l-ferħ nista' ngħid. Għax Jake żgur li qed kuntent. Għax ħalla l-ferħ, żgur jgħid kuntent, għax kieku aħna ma niġdid bis-sima. U nixtiequ nagħmlu ċelebrazzjoni sabiħa, festa sabiħa għalih. Kif jiġdu qatt ta' messaġġi fuq il-mezzi soċjali u dawk li qasmu ħsibijithom u News, iż-żagħżugħ dejjem ħallat bis-sima fuq ħafna waqt li kien determinat li jgħin, inkluż billi organizza u jieħu sehem fi ġbir ta' fondi għall-annimali abbandonati li tant kienu għal qalbu. Dan anke jekk il-marda affettwatlu sew il-mobilità tiegħu. Fit-tmiem l-intervista u bajnejn jiexelu, Josie u Marushka Vella għalulna kif Jake bid-doni u l-manjiri tajbin li kien moni bihom dejjem wera sens qawwi ta' altruiżmu u rispett lejn kulħadd, inkluż fl-aħħar kliem li l-issem f'ħajtu. Il-pożittività tiegħu kienet kbira wis, anke tgħidlu xi ħaġa ma jaqtalekx qalbek. Japprezza ħafna li tagħmel miegħu Jake, infatti hemm qabel għal għajnejh. L-aħħar ġiex kelmiet li qal dar fuq għalli thank you dad. Dar fuq il-mara għalla thank you ma. Onestament kien hemm it-tabib tiegħu li kien ilu miexi triq tal-battalja tul tal-aħħar 10 snin, Dr. Torpiano, li nirringrazzjawh minn qalbna ma għallu grazzi Dr. Torpiano, għallu Salvani.